Nilqakom lura fuq fil-programm tagħna One News Breakfast kif għatilkom fl-introduzzjoni se nkunu qed nitkellmu dwar l-addasa kif ukoll id-dajes. Ovvjament il-baħar huwa kbir, ħafna nies jażlu metodi differenti ta' kif jikreaw ruħhom min imur jew, min imur jodos, oħrajn jaqattaw li jagħmlu xi ġurnata bl-speedboat, ovvjament ġieli sfortunatament jinqalgħu każijiet serji fejn anke persuni tilfu ħajjithom minħabba xi inċident fuq il-baħar. Miegħi nilqa' l-uffiċjal minn Transport Malta, Patrick Pollak. Konsellimlek Patrick, nirringrazzjak tal-ilqaj din l-intervista kif ukoll ma jistax jonqos li jkollna għaddas magħna fl-istudio li min jaf kemm il-darba esperjenza sitwazzjonijiet mhux daqstant sbieħ fuq il-baħar. Mela, ħanibda b'affarijiet sempliċi. Dajsa, kemm tista' tkun il-bot minn diver tajjeb li ngħidu li suppost juri l-preżenza tiegħu permezz ta' dik il-baga orange nistgħu ngħidu surface marker. X'inhi d-distanza bejn wieħed u ieħor bejn diver u dajsa? Ara, ħaġa nsellem il-telespettaturi tiegħek u nirringrazzjak tal-opportunità. Meta fil-regolamenti, hemm regolamenti internazzjonali wkoll huma transport fil-liġi Maltija, meta dajsa tara jew diver jew xi ħaġa oħra li tista' tkun ta' periklu tittieħ il-white bird. Il-white bird, skont iċ-ċirkostanzi li jkun fuq il-post, jista' jkun 100 metru white bird. Ġifieri minn il-baħħar, il-kaptan minn qed isuq dik id-dajsa, kif jara s-sinjal ta' diver, metru l-bot minnu. L-alfa flag, allura min qiegħed isuq irid iżomm, irid jagħtih white bird. Id-distanza, il-white bird hija distanza raġonevoli fiċ-ċirkostanzi li jkun hemm dak il-ħin. Aħna ngħidu anke meta noħorġu avviżi għall-baħħara u jkollna xi tipi. Fil-fatt nwaqfek naqra kemm dan ir-ritratt huwa żgħir, fil-fatt qed naraw parti mill-mol tal-imġar Għawdex. Dar-ritratt der fuq il-medja soċjali l-ġimgħa l-oħra. Qed naraw għaddas hemmhekk b'marker orange għaddejn fejn il-mol tal-imġar Għawdex. Sitwazzjoni tista' tgħidlek, Silvio, naħseb anki taf inti sitwazzjoni perikoluża li dan id-diver tefa' lilu nnifsu fiha. Hemmhekk dak huwa l-vapur tal-Gozo Channel fil-fatt dak il-vapur. Dak ir-ritratt ittieħed minn vapur tal-Gozo Channel se nkun qed nurikom ukoll. Infatti, Stefan, huwa importanti u s-Sinjur jista' jikkonferma. Qatt ma għandek tagħmel dak l-eżerċizzju ġo fairway jew ġo xi port fejn huwa attiv dawk l-iskrejjen. Portijiet oħra, ma jgħidu li bġar huwa ristet ħafna f'dak il-ħana. Anka jekk tara ċertu regoli tagħna, jiena nifforma parti minn Malta Skin Divers Club ukoll. Ovvjament aħna parti minn regoli tagħna, speċjalment waqt kompetizzjonijiet li organizzaw, huma li aħna nagħtu il-locations fejn inti tista' tistad fejn inti ma tistax tistad. Kemm minħabba raġunijiet ta' liġi, ġifieri jekk inti qiegħed ġewwa summer zone ma tistax tagħmel tat tip ta' sajd, jekk hemm xi żoni protetti nqogħdu attenti minnhom, fosthom ukoll postijiet li huma perikolużi għalina stess li huma l-portijiet. Dan id-diver f'dan il-każ ma kienx inqas minn 70-80 metru. Il-bot mill-vapur. Il-bot mill-vapur. Il-vapur ma jistax joqgħod. Bot iktar metru distanza minnu, ġifieri jonqos mid-diver li joqgħod attent. U l-ġopport huwa restricted fejn għandu jgħodu. Restricted to maneuver vapur, aħna nitkellmu fuq vapur mhux fuq speedboat żgħira. Ġifieri jiena tallimt naraw eżatt il-bokka tal-imġar hemmhekk il-vapur letteralment distanza ferm viċin nafu thrusters tal-vapur tal-biża. Letteralment tista' tkun fatalità enormi każ bħal dan. Dan huwa importanti li l-ewwel responsabilità tas-sigurtà tibda minn istess jekk nipproteġi lil innifsi. Huwa jien qabel ma nippretendi li ħadd ieħor jieħu ħsiebi, ħsieb tiegħi nnifsi billi nagħmel il-miżuri bażiċi, dawn miżuri bażiċi. Nista' nuri pereżempju regoli tal-klabb tagħna waqt l-lawm. Jiġifieri hawn l-istess port tal-imġar u hawnhekk hawn minn fejn aħna mill-bidu tal-moll sa tal-flor tal-moll fejn aħna fejn din iż-żota hija projbita li jsir lawm. Bħala clubs tajdulhom il-guidelines speċi ta' x'inhuma kemm jistgħu jqogħdu l-bot. Ifhimni aħna bħala klabb l-ewwel ħaġa li nagħmlu dana noqogħdu attenti għas-safety tal-għawima. Bħalma għadna hemm ħafna perikli fl-ilma, jiġifieri jibda biex l-ewwel periklu huwa s-saħħa tagħna stess, kemm tkun b'saħħtek biex tagħmel dal-isports, għax inti jekk għandek sempliċi riħ fuq l-art tatas taħt il-baħar jinfluenzak ħafna. Hemm perikli kaġunati minn temp, mill-kundizzjoni tal-baħar,
perikli kaġunati mill-baħar stess, perikli nsibu magħhom, baħar imdardar, perikli taħbula jew xbiet li tista' teħel magħhom, perikli kaġunati minn jekk immorru nistadu għax għandna arma f'idejna, perikli oħra mill-ħut fihom Silġu intom bħala apnea u xek ġifieri tinżlu bin-nifs jew aħna apnea ninżlu bin-nifs. bin-nifs. U żgur li l-ċilindri Ma huwa tistax. legali ma tistax, jiġifieri ninżlu bin-nifs u ġieli mmorru għall-gost, jiġifieri just free diving, immorru f'postijiet u noqogħdu nesperenta u naraw x'hemm u x'm'hemm. U ħafna mid-drabi mmorru spearfishing, jiġifieri konna l-armi magħna nkunu qed nikkaċċjaw għall-ħut bl-iktar mod Professjonali. iktar professjonali nippruvaw kemm jista' jkun. Però l-iktar metodu ta' sajd li huwa jażel tista' tażel il-prej tiegħek. Inti qed tara l-ħuda bajnejk tista' tiddeċiedi jekk tispara lix żgħira jekk hux legali jew le, jiġifieri. Issa barra minn hekk ukoll il-perikli fuq il-baħar, jiġifieri aħna anke meta norganizzaw il-kompetizzjonijiet noqogħdu attenti f'liema perjodu, pereżempju għawissu naqbżuh u x-xahar ta' qablu naqbżuh ukoll. Minħabba li Noqogħdu jkollok attenti ħafna minħabba dajes. li għandek influenza kbira ta' dajes madwar l-Ibra Maltin. L-attività tkun kbira. Plus li aħna meta jsiru mbagħad lejt li Ottubru u anke fil-bidu tas-sajf, noqogħdu attenti l-lokalitajiet, jiġifieri aħna ntellawhom bil-polza u naraw jekk hux idonju li dakinhar isir hemmhekk. Perikli mid-dajes li qed nitkellmu fuq id-dajes, dana wieħed għandu jifhem illi għawim bħalna ħajkun dejjem nirakkomandaw li jkun bil-ballun, jiġifieri dijan regola illi inti ma tistax tmur tom bla ballun. Tnejn, dejjem nirakkomandaw ukoll illi ikunu tnejn min-nies, jiġifieri qatt ma jkun bdejna waħdu. Dejjem għandek bniedem tal-anqas fil-wiċċ, għandu għajnejh fuq xemm fil-wiċċ u xemm fil-qiegħ ħalli inti jekk tinstab feriklu jista' jarak. U aħna mhux se nkunu qed nagħmlu ġobajjiet fejn qed jgħumu n-nies, mhux se nkunu fi swimmer zone. Anzi, qas nistgħu. Jiġifieri aħna ħankunu il-barra mis-swimmer zone. U hemm żoni ta' Malta fejn hemm sikek il-barra anke mili. Jiġifieri għandek 3 mili, sikka l-bajda. Għandek in-naħa t'isfel is-sikka tal-Absi u għandek ħafna Nispjegaw sikek sikka madwar meta Malta. fil-li jkollok baħar Jiġifieri font fil-lum il-baħar bat fil-liġi fil-baxx jitbaxxa. fejn aħna nistgħu mmorru nilħuh. Aħna dawk it-targets tagħna, ovvjament, għax aħna rridu mmorru hemm għax il-baħar nistgħu nilqu l-qiegħ u mhux daqshekk frekwentati, jiġifieri mmorru b'dajes, nankraw id-dajsa, fuq id-dajsa dejjem intellaw jiena intella 2 bħalma nafu wkoll hawn bnadar. Jekk forsi nistgħu naraw. Għandna għan hija l-bluna l-Alfa Flag illi kull min għamel il-kors tal-liċenzja tad-dajsa jaf x'inhi suppost li hemm diver down. L-oħra hija bandiera internazzjonali, jiġifieri jekk tfittex Google diver down flag iktar itik il-ħamra milli tik il-bluna. Però li hawn Malta biex rikonoxxuta legalment. Però kull ballun li tixtri, jiġifieri diver kull ballun li jiexa ħajkum dik il-bandiera l-ħamra. Jekk taraw pajjiżi oħra, u janka jekk teħseġ fl-internet tibqa' tara jagħti definizzjoni għat tnejn. Normali l-bluna tintuża minn fuq id-dajsa biex timmarka li hemm diver fl-ilma u l-ħamra tintuża mill-ballun biex jimmarka li hemm Min isuq diver. dajsa, kemm jafhom dal-affarijiet huwa konxju tagħhom? Obbligu. Inti li qed issuq dajsa, speċjalment dak li jkunu għamlu l-liċenzja qed issuq dajsa, daw jiġu mal-min lilhom. Waħda mill-bnada li nagħtu importanza aħna anke fl-eżami.